Għall-ewwel darba sa mill-1936 il-Karnival tradizzjonali Malti li ilu jiġi ċċelebrat f'pajjiżna għal 487 sena, din is-sena se jkollu element ta' satira politika. Is-satira politika tneħħiet mill-Karnival f'pajjiżna fl-1936 dakinhar mill-awtoritajiet Ingliżi. Dan għaliex ikkunsidraw li twaqqi ħaċċajt ta' figuri prominenti fil-politika kien qed jaqbeż il-limitu. Kien fl-2012 li Mario De Marco, dakinhar Ministru tal-Kultura, ħabbar li kontrarju għal dak li kien maħsub fl-aħħar 70 sena, is-satira politika mhix xi ħaġa illegali. De Marco kien stqar ix-xewqa li s-satira politika terġa' tiġi introdotta fil-Karnival Malti. Dan kien intlaqab b'sodisfazzjon miż-żewġ naħat tal-Kamra mill-artisti u l-atturi f'pajjiżna. U hekk kif l-ewwel edizzjoni tal-Karnival bis-satira politika fl-istorja riċenti ta' pajjiżna qed toqrob, dan l-istazzjon żar żewġ gruppi ta' artisti Maltin approvati mill-Kumitat tal-Attivitajiet tal-Karnival li fil-ħemda tal-lejl wara ġurnata ta' xogħol iqattaw ħin twil volontarjat jaħdmu fuq il-kreazzjonijiet tagħhom il-karijiet tal-Karnival. Henry Caruana, magħruf bħala il-Kiku, qed jaħdem fuq it-tema Are You Being Served? Karru tal-Karnival satiriku fuq l-oppożizzjoni. Għandi Bendi Basset taqbad, għandi Dottor Mario De Marco, Dottor Simon Busetti u Dottor Beppe Fenekadami, qed jerfaw il-Claudette Paċ, qed jerfawha fuq platt. Differenza fis-satra qabel tkun tagħmel xi ħaġa karnivalista. U issa tittoqgħod naqra attent għax il-politika u Malta hija naqra naqbel magħha ta' sakemm tkun nadifa naqbel magħha jiena. Fiha l-gost tagħha, ta' żguru mhux aħna biss naqgħu ċajtu, darba f'sena il-politikanti għandhom ikunu bħalna wkoll. Henry ilu jaħdem fuq il-karrijiet sa mill-1986. Din is-sena x-xogħol fuq il-karru tiegħu beda f'Ottubru u ħadem kollox waħdu. Żorna wkoll l-imħażen ta' Charlie Briffa, il-Felu, fejn sibna lil Ronald Gillin jaħdem fuq it-tafal waqt li Paul Farrugia spjegalna l-emozzjoni tiegħu li fl-aħħar jista' jaħdem fuq satira politika. Esperjenza totalment differenti mis-soltu, x-soltu konna suġġett karattri taqbad suġġettu tiftaħ fuq, dis-sena għandek politiċi li fl-opinjoni tiegħi għandhom 360 ġurnata jitmejlu bil-poplu u għandna 5 tiem fl-aħħar tagħna xorti 5 tiem nitmejlu bihom aħna. Sa nispera li l-pubbliku japprezza da xogħol nkunu qegħdin nagħmlu. Dan ħadd m'għandu jieħu għalih għax inti s-satira hemm limitu sa fejn tasal fiha ma taqbiżix. Il-bqija naħseb jiena għandha tkun aċċettata minn kulħadd. Is-satira fil-karrijiet tal-Felu mhix xi ħaġa ġdida. Fl-2010, fl-eqel ta' diskussjoni dwar it-teatru miftuħ, il-Felu ħareġ b'karru li jirrappreżenta dan it-teatru u minn nofsu ħarġet il-figura ta' Renzo Piano Bumbrella. Din is-sena l-karru tal-Felu jinkludi l-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Manuel Mallia u d-del tiegħu, ix-Shadow Minister Jason Azzopardi. Minn barra l-karrijiet din is-sena se jkun hemm ukoll 12 maskaruni b'tema marbuta mas-satira politika. B'hekk din is-sena kollox lest tal-Karnival b'differenza. Il-mistoqsija issa hija wara li għal snin twal is-satira baqgħet għaddejja fuq il-gazzetti lokali u s-siti online, il-Maltin mhumiex maturi biżżejjed biex jaċċettaw is-satira politika anke fil-Karnival. Matthew Mamo għal Net News.